Uffiċjalment il-Knisja Parrokjali tal-Qala mhijiex iddedikata lil San Giuseppe biss, iżda wkoll għall-Immakulata Konċezzjoni. Wieħed jista' jinnota li tliet knejjes tal-Qala huma kollha ddedikati għal din il-Madonna tant favorita, għaliex anke l-Knisja tal-Blat iġġorr l-istess titlu. Dan juru jenfasizza r-rabta qawwija lil villaġġ għandu mal-Immakulata Konċezzjoni. Din ir-rabta u defozzjoni bdiet kmieni fi 17-il seklu fis-santwarju fejn il-festa għadha tiġi ċċelebrata kull sena fit 8 ta' Deċembru. L-istorja tal-qala tgħid li l-ħaddiema inkarigati mill-kostruzzjoni tas-santwarju ingħataw il-pjan, il-materjal u l-post. Ix-xogħol beda għaddej, iżda l-jum ta' wara il-frott tax-xogħol tagħhom instab post ieħor. Skantati hum bel-ħin il-ħaddiema bdew mill-ġdid skont il-pjan, iżda l-istess ħaġa reġgħet ġrat. Din irrepetit ruħha għal aktar minn darba. Eventwalment ir-rapporti inevitabbli bdew jiċċirkolaw, is-sinjura il-bajda deret. Hija żaret is-sit tal-pjan u mbagħad imxiet lejn il-post magħżul minnha bil-ġebel li kien għall-pedament jimxi warajha. Id-dar parrokjali kellha parti importanti fil-pellegrinaġġi numerużi. Salib tal-ġebel ġie mwaqqaf biex jigwida l-viżitaturi u ieħor ittella' ħdejn iċ-ċentru tar-raħal fejn jimmarka l-post fejn il-Knisja kienet maħsuba biex tkun mibnija. Graffiti li juru vapuri tas-sekli 17 u 18 jistgħu jidhru fuq il-ħitan ta' barra tas-santwarju. Dawn huma probabbilment offerti ta' xi wieda minn persuni li baqgħu ħajjin minn xi jarqa.